L-awtorità tax-xandir waqfet messaġġi televiżivi li kien qed ixandar il-moviment favur id-divorzju. Fl-ewwel spot, Monsignor Charles Vella, fundatur tal-Moviment ta' Kana, jgħid li d-divorzju ma jbeżżawx, jgħid ukoll id-divorzju ma jwassalx għal tkissir ta' żwieġ. Divorce does not scare me. Il-fatt fejn hemm id-divorzju ma jfissirx li spiċċa iż-żwieġ Kattoliku. Monsignor Vella jitkellem fuq il-fatt li hemm min kapaċi jġib divorzju minn barra u dan ikun rikonoxxut lokalment. Isemmi wkoll il-fatt li rridu nissalvagwardjaw id-drittijiet ta' tfal li jitwildu minn dawk li qegħdin jikkoabitaw. Ma nistgħux dejjem noqogħdu nibżaw 230 minn dawna separati marru barra ħaddu d-divorzju. U jiġu Malta u d-divorzju tagħhom rikonoxxut. Mbagħad hemm il-kwestjoni l-oħra tal-cohabitation u d-drittijiet ta' tfal. Mhux veru li d-drittijiet ta' tfal huma safeguarded, għad hemm ħafna drittijiet oħra li dawn it-tfal qatt m'għandhomx. Waħda minnhom li kapaċi l-iskola jgħidu li ommi u missieri huma rikonoxxuti mill-Istat, huma ċittadini bħal kulħadd mhumiex ta' serje B jew serje C. Jiena dan qed ngħidu b'idea marbuta fuq il-kuxjenza, jiena l-fundatur tal-Moviment ta' Kanu żgur li lest biex immut biex insalva żwieġ, imma ma nistax normen nagħlaq għajnejja għal dawk il-koppji li jiġu għandi u jfittxuni li qegħdin isofru. Għaliex irridu li aħna nieħdu ħsiebu u kollha huma parti mill-Knisja ta' Kristu avolja separati jew divorzjati.